It-tfal se jkunu marfa aktar dwar il-Kostituzzjoni ta' Malta. Dan grazzi għal kampanja ta' għarfien bis-sem tal-awtur Trevor Zara. Ħabbar dan iċ-ċermen tal-Kumitat għall-Għarfien tal-Kostituzzjoni Franco De Bono flaqa mal-President tar-Repubblika Mary Louise Coleiro Preca. Naħseb illi minn żgħar għandek trawwem it-tfal li jkunu jafu aħna minn aħna bħala poplu. Ġifieri jiena naħseb huwa fundamentali illi inti tibda minn età żgħira illi isseddaq dan is-sens ta' mħabba lejn il-pajjiż, ta' mħabba lejn l-istituzzjonijiet tal-pajjiż, ta' mħabba fl-aħħar mill-aħħar lejn il-Kostituzzjoni hija liġi suprema tal-pajjiż. Bħala parti minn kampanja ta' għarfien, il-Kumitat se jniedi s-sit elettroniku fejn il-pubbliku jista' jikseb informazzjoni u jibgħat id-domandi tiegħu dwar il-Kostituzzjoni ta' pajjiżna. Filwaqt li l-ħsibu li l-pubbliku jirċievi materjal informattiv fid-dar dwar il-Kostituzzjoni. Il-President ta' Malta Mary Louise Coleiro Preca faħret il-kunċett ta' dan il-Kumitat li qed jaħdem biex jinforma lil poplu Malti dwar il-Kostituzzjoni li tagħmilna Maltin. Il-President Mary Louise Coleiro Preca qalet li dan il-Kumitat qed jagħmel il-Kostituzzjoni aktar aċċessibbli għal kulħadd, mhux l-inqas għat-tfal li huma l-mexxejja ta' għada.